Kif int l-ewwel le? Mhux ħaġi, mhux Isma' għandna problema fra. problema ta' Saqt Għax il-muxi. inċempli Ma marriċ qodna li fuq il-telefon. Kont edha l-iskola dak il-ħin. Għatta ħja naqdu niltaqgħu mill-ewwel ħaniffermu għana qadi. Jiena għalli. U għalli biex nsibu xi ħadd ieħor minn flokok. Ma jiena ma rridx jiena rridek tagħmel għajn tid-disk, ovvja jiena dik għamilt tad-disk. Bis-serjetà qed ngħidlek. Issa jien Kienet bella ħalli. ħalli nibdura ħasħażina, daqqas kif ħanaqbad ngħidhom lok dawn l-affarijiet għax mhux hemm billi darok ma dik il-qara. Fatt qed jippressani biex ngħidlu għax ma temminnix ta' nisiblek il-mess. Di jonqos. Ara. Right, as discussed, send me name, standing for the Qed jippressani ċempilli xi darbtejn, ma tluħ nitaqgħa naqra magħha, għadu ħankellem ma affarijiet naqbad nisib xi ħadd ieħor hekk ċubbi. Sendin minn flok biex ikanta minn flok, u jiena ma nafx minn ħanajdlu da. X'inhu jkanta minn floki? Imma jien u so qal ħanajdlek jisejn kif qajt miegħu. Qatlu insibu standing just in case, ma jiena nixtieq aktar tagħmilha. Għalli provi. Ma nafx. Inti min tissuġġerixxi. Ma suġġerixxi l-ħati, jien irid nieħu sem. Anka jien lilek ovvja rrid tieħu sem. Għaliex anka laqqas taqbes naqa' fiha xejn. Xi tiddi naqbes? Da s-surattar, da bis-serjetà. Da bis-serjetà. Il-biki qabad minn l-verità ġifieri jiena ara nirtrijat qiegħed. Ma nafx se nagħmel. Inti min tissuġġerixxi kif Suġġerixxi l-ħadd. xi ħadd naqra matura u xi hemm għax kun nżommu għawda xogħdi għall-inqas. Bis-serjetà. U mela biċ-ċar tħalli. Ħajitla' li ħarsa. Allura Imma l-inqas, ġimgħa imma qabel. jiena nippreferi kun ma jwaqqax id-diska u jdaħħal xi ħadd intu tqoddek in vocal pereżempju jew hekk. Għall-inqas kun hemm. Jien mhux se qoddek il-vocal fa. Noqoddek il-vocal. Ma tarax, u ma noħu sem. Dak il-vocal xa noqgħod nagħmel, dak il-vocal noqgħod oħra fuq id-dar. Noqgħod id-dar. Dak il-vocal xa noqgħod nagħmel. Nagħmlu bil-kitarra xi ħaġa. Jien ma ndoqx kitarra, jien pjano ndoq. Li tkun bil-pjano. Mhux ħelwa tkun hekk. U xe, mela ma songi mur pjano. Ndaħlu naqra pjano fiha biex xejn tidħol. Le, ta' insa. Backing vocal bit-tamburin. Ġifieri b'xi mod naqqas backing vocal tkun. Imma ħna ejja nagħmlu qegħdu hekk mbagħad nagħmlu naqra rehearsals forsi tiġi aħjar u toġbu u ħalli lejlek. Imma backing vocal mhux xorta tkun hemm fuq l-istage. Dik l-importanti ta' fuq dak l-istage. Il-vocal għajli joqgħu. Għax anke jekk tirbaħ id-diska titlanti backing vocal imbagħad. Għajli joqgħu. Murara backing vocal vera ħelu jkun. Għajli joħroġ kull oħra tajba da. Da bis-serjetà. Ma nafx il-men ħan issuġġerixxi tajjeb bħalek għalihekk. Jien mhux qed ngħid li jiena tajba ħafna jew xi smuta ma xi ġifieri għaddejtina bil-buġġi tiegħi wasaltaw. Issa ċempillu. ċempillu, ħana nisba jaqbad mhux dak għaddin bir-rehearsals ix-xibbilni Ma bħalissa. jinteressanix, ara xajn. Jew tiħinnu l-idea li jikkuntattjani xi ssir. Da bis-serjetà. Ħan ċempillu. Iva, jien għattila li anka l-essi titkopjaw il-disko, għattila li għall-inqas tkun backing vocal hemmhekk jekk hemm bżonn. Jien mhux ħan aċċetta da. Iġifieri inti jekk tajt inħalluha u jekk tirbaħ u mbagħad nibduha wara li tirbaħ, ma tarax, ma tagħmel sens. ċempillu. Issa jgħu nagħdu li kont ma tiflaħx, naraw kif ħana labuha. Jew kellek is-sifer. Is-sifer għal. Fuq studju xi ħaġa jew. Studio dejt movement teacher, x'ħan studja. Tħares faċċata. Xejn il-montet.
illa l-lumen kifem minta. Mux hekk. Itħaq. Kemm żammejt serju? Kemm ħadd